It-tlieta wieħed mill-bordijiet tal-MEP approva l-applikazzjoni dwar it-twaqqih tal-bini tal-każin tal-Partit Nazzjonalista fil-Pjazza tas-Siġġiewi. Dan il-bini jinsab fil-qalba tas-Siġġiewi u parti minnu huwa antiku msaqqaf b'xorok u arkati tradizzjonali. Oriġinarjament il-Kumitat li evalwa l-proposti ta' dan it-tip oġġezzjona l-permess. F'Ġunju li għadda dan il-Kumitat wara spezzjoni li għamel fuq il-post qal li l-ħitan diviżorji u l-faċċata fis-solar ta' isfer ta' din il-binja storika fil-pjazza prinċipali tas-Siġġiewi għandhom jinżammu. Madankollu dan l-istess Kumitat biddel id-deċiżjoni tiegħu f'Novembru li għadda wara li l-fajl reġa' resaq għall-attenzjoni tagħhom. Dan il-Kumitat huwa mmexxi mill-avukat Albert Ganado, missier l-artikolista u impjegata tal-Partit Nazzjonalista Berta Sullivan. L-istess għamel il-bord tal-MEPA meta tlieta ġie biex jieħu d-deċiżjoni fuq jekk għandhom xi jitwaqqgħu il-kmamar tradizzjonali b'karatteristiċi vernakolari. Ironikament, dakinhar li dan il-bord approva li l-Partit Nazzjonalista jwaqqa parti mill-bini tiegħu fis-Siġġiewi, il-membri tal-istess bord għall-istess raġunijiet storiċi rrifjutaw li taqa' residenza privata fin-Nadur Għawdex.